Il-purċissjoni tal-bidu. Is-saċerdot flimkien mal-abbati joħroġ mis-sagristija forma ta' purċissjoni saħdejn l-artal. Mixja li tkun imsieħba mill-kant tal-bidu. Fil-liturġija tar-rabta l-qadima, il-pellegrinaġġ tat-Tempju ta' Ġerusalemm kellu importanza partikolari. Diversi salmi inkitbu sabiex jitkantaw matul dan il-pellegrinaġġ. Aħna li nkunu preżenti fil-Knisja huwa ħireġ is-saċerdot biex jibda l-quddiesa, għandna nqumu bil-wifqa b'sinjal ta' rispett lejn il-Ministru ta' Alla li f'isem Kristu ikun se jagħti bidu għall-azzjoni liturġika. Bħala poplu wieħed nieħdu sem ukoll fil-kant li jkun qed isir.